Zewċi rġilġew arrestati wara li l awtoritajiet Irlandizi interċettaw konsenja kokaina li tizen ma l-20 tonnellata b'valur fitri ta' 21 miljon euro abbord bastiment reġistrat f'Malta. Din il-konsenja nstabet għab-bord bastiment li daħal fil-porta xin inesturi fl-Irlanda nar it Iż-żewġ bulgari Kamen Petkov ta' 35 sena u Nikola Jordanov Penċef ta' 32 sena u ma' membri tal-ekwipaċ abbord il-bastiment MV Verila li huwa bastiment immexxi mill-Bulgari iżda reġistrat f'pajjiżna u ma ġew mixlija f'żewġ akkużi possess tal-kokaina u possess tal-kokaina għal skop ta' beħi u traffikar. Iż-żewġ akkużati mamlu ebda talba għal ħelsim mill-arrest fil-waqt li l-qorti assenjat żewġ avukati tal ajnuna legali għal żewġ imputati. Erbar ġil oħra ta' 50 44 41 sena ġew arrestati brabta ma' dan il-kas. iżda taw ta' l-ħelsim mill-arrest minn għajra b'dakkużi.